Fl-2014, 4,000 persuna li jgħixu f'Malta u f'Għawdex li kellhom bejn 18 u 70 sena ġew magħżula biex jieħdu sehem fi stħarriġ ta' eżami tas-saħħa imsejjaħ Saħtek. Dawn ħaddu sehem f'intervista u sarilhom eżami mediku li kien jinvolvi l-iċċekkjar tal-pis, it-teħid tal-pressjoni u testijiet tad-demm. Dan l-istudju kien ipprovda informazzjoni importanti dwar il-mart metaboliku f'Malta, fosthom id-diabete, il-pressjoni għolja, l-obeżità u l-kolesterol. Kollha kundizzjonijiet li jżidu r-riskju tal-akbar kawża tal-imwiet f'Malta, il-mart kardiovaskolari tal-qalb. Illum kważi deċenju wara, uħud minn dawn il-persuni se jerġgħu jiġu msejħa biex jirrepetu dan it-test biex ikun hawn stampa aktar ċara tas-saħħa tal-popolazzjoni Maltija. Dan speċjalment wara snin ta' episodji turbolenti bħal pandemija li ħallew effetti li għadhom mhux magħrufa. Dawn id-dettalji ngħataw waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha tkellmet Dr. Elizabeth Grech li se tmexxi dan l-istudju fix-xhur li ġejjin taħt is-superviżjoni ta' Dr. Sara Kuxkiri. Il-popolazzjoni imtażet random mill-cohort ta' nies li ntażżu għal Saħtek study, ġifieri l-istess nies jipparteċipaw f'dak l-istudju ħajjerġgħu jiġu mistednin biex jieħdu sehem f'dan l-istudju tagħna u ma jiġu għal check-up b'xejn tas-saħħa, nieħdulhom il-height, il-weight u nagħmlu kwestjonarju wkoll kif ukoll jittieħed naqra demm. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zzoparditanti qal li riċerka bħal din tibgħat messaġġ ċar dwar kemm huwa importanti li kull studju jibqa' jiġi segwit biex jittieħdu azzjonijiet tanġibbli li jwasslu għal titjib fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. L-iskop tagħna aħna ridna nieħdu r-riċerka u l-innovazzjoni għand in-nies għalhekk xemm misbaħ mis-saħħa. Propju aħna ridna nolqtu lin-nies fil-laħam il-ħaj permezz ta' dan l-istudju li prattikament se jkun qiegħed jiddiskuti il-mart u l-prevenzjoni tiegħu.